Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Diskuti fil-bidu ta' dan il-jum intqajna hawnhekk f'dan is-santwarju dedikat lil Madonna biex flimkien niltaqgħu ma' binna, nisemgħu il-kelma tiegħu, nippruvaw ngħixuha matul din il-ġimgħa li ġejja. Għalhekk biex nippreparaw irwieħna kif jixraq għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu, ejjew narfu li aħna għandna bżonn il-maħfra ta' Ġesu u nitolbu maħfra lil Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li lkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-għamil u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna ħtijietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-tana, li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu tal-missier Alla għanna. Fakkarkom li l-Quddisa tal-lum hija b'suffraġġju għar-Roħ Salvu Farrugia. Nitolbu. U Alla inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi ibnek ċekken lilu nnifsu. Imla lill-fidili tiegħek ferħ għaddejs u għatijena bla tmiem lil dawk li intħlist mill-jasar tad-dnub. Dan kollu nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Siedna li Alla miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profet Eżekjel. F'dak iż-żmien daħal fija l-Ispiritu u waqafni fuq riġrejja u smajt x'kien qed jgħidli. Qalli, o bniedem, qiegħed nibagħtik għand ulied Iżrael, ġens ta' nies rashom jibsa, li rvellaw kontra tiegħi, dimbu kontra tiegħi. Huma u missirijiethom sal-lum stess. Huma nies wiċċhom sfiq u qalbhom jibsa. Se nibagħtek għandhom biex tgħidilhom, dan jgħid Sidi l-Mulej. Jisimgħu u ma jisimgħux. Nies ta' ras jibsa huma, ħajkunu jafu li hemm profeta f'nofshom. Il-kelma tal-Mulej, roddu ħajr lill-Alla. Salm sponsorjali ngħidu flimkien, għajnejna lejn il-mulej sa ma jkollu ħniena minna. Ngħidu flimkien, għajnejna lejn il-mulej sa ma jkollu ħniena minna. Lejk nerfa' għajnejja, int li tagħmar fis-smawiet. Ara, bħal għajnejn il-qaddejja, lejn id-sidhom, hekk għajnejna lejn il-mulej. Ngħidu flimkien, għajnejna lejn il-mulej sa ma jkollu ħniena minna. Bħal għajnejn il-qaddejja lejn id-sita, hekk għajnejna lejn il-mulej Alla tagħna sa ma jkollu ħniena minna. Ngħidu flimkien, għajnejna lejn il-mulej sa ma jkollu ħniena minna. Ħenna lina mulej, ħenna lina, għax mitmuha sax-xeba bit-tajjir, imxebba l-aħħar ruħna biż-żeblieħ tal-onja, bit-tajjir tal-kburin. Ngħidu flimkien, għajnejna lejn il-mulej sa ma jkollu ħniena minna. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawlu Apostolu l-Korintin.
Huti, biex mamnux nintefaħ bija nnifsi minħabba fil-kobor tar-rivelazzjonijiet tqedet li xewka f'ġismi, messaġġiera tax-xitan biex toqgħod tniggiżni ħalli ma nintefaħx. Fuq hekk 3 darbiet tlabt lil Mulej biex hi titbiet minni, iżda hu weġibni. Biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi għax il-qawwa tiegħi tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm id-dajjef. Għalhekk niftaħar minn qalbi l-aktar bid-bulizzi tiegħi biex il-qawwa ta' Kristu tagħmel fija. Mela, bil-qalb kollha nitaxxa bid-debolizzi tiegħi, bit-tajjir, bl-aks, bil-persekuzzjonijiet, bid-dwejjaq minħabba Kristu, għax meta nkun dajjef nkun qawwi. Il-kelma tal-Mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Alleluja. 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 L-Ispirtu tal-Mulej fuqi batni nwassal il-bxara it-tajba lill-fqajrin. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu u d-dixxipli tiegħu marru miegħu. Meta wasal is-sibt daħal jgħallem fis-sinagoga u l-ħafna li semgħu bdew jistaġbu jgħidu minn kisbu dan kollu. U x'inhu dan l-erf li jingħatalu biex saħansitra qegħdin isiru dawn l-eġubijiet kbar bidejh? Dan mhuwiex il-mastru daxxa bin Marija u ħuh Ġagbu u Ġosè u Ġuda u Xmul u ħutu l-bniet mhumiex hawn magħna. Huma skandalizzaw ruhom minħabba fih. Għalilhom Ġesu, ebda profeta ma hu bla ġeħ jekk mhux f'pajjiżu u fost rabatu u f'daru stess. U hemmhekk ma seta' jagħmel ebda miraklu. Lif li qiegħed idejh fuq ftit morda u fejjaqhom. Baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Ma ridu l-irħula ta' dawk li nħawi jgħallem. Il-kelma tal-Mulej. Il-liturġija tal-kelma tal-lum tkellemna dwar il-profeti, anki l-Vanġelu. X'inhu l-profeta? Aħna meta ngħidu profeta ġeneralment moħħna jmur fl-Antik Testament. Però il-Knisja hija wkoll profetika. Il-profeta huwa dak illi Alla jagħżel biex iwassal il-kelma tiegħu. Fil-fatt fl-ewwel lezzjoni meħuda mill-ktieb tal-profeta Eżakiel, Alla jagħżel lill-profeta jgħidlu mur ħanibatek għand ġens rasu jibsa. Il-profeti kienu nies ta' kuraġġ kbir. Għax riedu jippritkaw, riedu jwasslu l-kelma, mhux tagħhom, u mhux dejjem kienet tkun sabiħa. U meta il-bniedem ma jridx jisma' dak li mhux sabiħ jew li ma jaqbillux jisma' ma jhux pjaċir min iwassallu l-aħbar u ġeli sawtuhom, ġeli qatluhom, ġeli tefewhom il-ħabs, ġeli keċċewhom. Jiena l-punt tiegħi huwa dan. Kristu kien dak li Alla bagħatilna biex jurina minnu verament. Mela fil-bidu kien ikun hemm Alla ikellem il-profeta u l-profeta jwassal il-messaġġ. Fil-milja ta' żmien bagħatilna lill-Ibnu. Dan mhux ħajwassal il-messaġġ ta' Alla stess, għax hu kien Alla. U ħafna ma għarfuhx, speċjalment niesu tar-raħal tiegħu. Kellhom ftit raġun u ħanispjegalkom għaliex. Mela Ġesu għex Nażaret sa 30 sena. Ovvjament, meta kellu xi 14-15 sena, beda jagħmel ix-xogħol ta' missieru, ta' mastru daxxa.
Simmaġinaw, in-nies ta' Nażaret jafuh fil-ħanut ta' missierhom, jagħmel xi mejda u jagħmel xi siġġu. U ta' 30 sena dan telgħetlu xi ħaġa f'rasu u telaq minn Nażaret u mar jippriedka f'Iżrael kollu. U wara xi sentejn jitfaċċa jerġa' u jmur is-sinagoga u jibda jinterpreta l-kelma tAlla u fost l-oħrajn jgħidilhom isma' dak li qrajtu fl-Antik Testament f'Iżajija qed iseħħ illum jiena u dak li għandu jiġi. Ovvjament dew jgħidu dan mhux bin Ġuseppi dan x'fettil dan femmar jistudja. Dan l-erf kollu għalkemm baqgħu mistaġbin bl-erf li kellu, x'jiġralhom dawn? Kienu jafuh imma ma għarfuhx. Din id-differenza. Altru nafuh lil Alla u altru narfuh. Issa ħalla Ġesu ħalla lill-Knisja bħala il-profeta li twassilna l-kelma ta' Alla. U għana mhux dejjem narfuha. Tinsewx li l-Knisja jien l-ewwel għax nagħmel parti mill-Knisja, però anke intom għax aħna fil-Magħmudija, intom fil-Magħmudija sirtu parti minn Kristu profeta, Kristu saċerdot u Kristu Assis. Jiġifieri intom parti minn din il-Knisja, intom ukoll profeti fil-Knisja. Jien ma nistax nippriedka dak li jfettilli. Il-Knisja ma jistax twassal il-kelma tagħha għax inkella m'iniex profeta. Il-profeta huwa magħżul minn Alla, taħsbux li min ikollu vokazzjoni u għażel lil Alla ta'. Alla jagħżel lilek, jien Alla għażilni mhux għax għandi xi ħaġa ħajra ma' ħadd ieħor, imma jien aċċettajt u kkooperajt mal-grazzja tagħha bħalma Alla għażel lilkom biex tkunu ommijiet, nanniet u tkunu profeti fejn tkunu. Din li rridu nifhmu, din li rridu aħna fil-Knisja miegħek kemm il-darba nisemgħu l-kelma tAlla u ngħidu imma kemm hi vera din il-kelma tAlla, kemm hi sabiħa. Inħossu dak il-ftit ferħ meta nisemgħu l-kelma tAlla għax hija l-verità. Imma mbagħad noħorġu hemm barra u iva mhux mill-Knisja ġejna x'tistenna mill-Knisja qalu fuq Ġesu. Dan ma nafuhx, il-Knisja ma nafuhiex, il-Knisja mhux dejjem l-istess tippriedka. U noħorġu hemm barra u nitilfu dak li imlienna ftit qalbna bil-ferħ. Għaliex profeta f'pajjiżu tant imdorrijin fil-Knisja illi aħna noħduha for granted. Nafu l-Knisja ma ma rafnijiex. Jiena kelli xorti li ntaqa' ma' diversi sfijiet li għallmuni ħafna. Papa Franġisku pereżempju għal-bidu kien ikkritika u għadu kritikat sal-lum. Għaliex, għax altru u għal-Papa. U n-nies xistennew minnu li kun il-Vatikan jagħmel il-funzjonijiet jippriedka. Imma meta Franġisku beda joħroġ bil-lejl, ifittex il-morda u l-fqar fit-toroq u jagħtihom xieklu, ħafna rius bdew mela dan x'papu qed jiġġennen. Dak hu l-vera Papa. Dik hi l-missjoni. X'iswa li niġi nippriedkaw, kemm għamel qudiesa sabiħa mbagħad noħroġ hemm barra u nara l-marid, nara l-fqir u nibqa' għaddej. Min is-saċerdozju tiegħi x'inhu? X'tiswa li inti tmur il-Knisja, missier ta' familja, u mbagħad ma tgħix il-valur insara quddiem uliedek. Taħsbux li uliedna ma jindunawx tali aħna fissati fix-xogħol, fissati fil-faċendi, fissati biex innatfu l-flets li għandna biex nikruhom. Dik qed ngħidulhom hekk għandkom tgħixu intom. Dawk huma l-valuri li taħdem taqla ħafna flus. Imma mbagħad x'in il-tifla jew t-tifel feċċitek ma kienitx hemm, ma kontx hemm. U dawn irridu nifhmuhom ta' dawn l-affarijiet. Ġifieri l-profeti jew intom tistgħu tagħmlu tkunu profeti aktar minna fil-post fejn tkunu. Is-saċerdot ma jistax ikun kull imkien. U għalhekk il-Ġesu ma għarfuhx. Għax Ġesu niżel fost il-morda, niżel fost il-fqar, niżel fost il-midinbejn, fost il-prostituti. Mela Alla tagħna jista' jkun hekk qalu dawn, Alla tagħna kbir, qawwi,
Alla tagħna re ġej jirbaħ lil kulħadd. U aħna kultant għandna kunċett ħażin ta' Alla. Alla jista' jkellmek permezz ta' ibnek. Pali li qed ibadni l-qudis u int ma tmurx. Dak profeta, dak it-tifel. Pa int qed tibadni d-dottrina, ma qed tibatuni d-dottrina u intom ma tersqux lejn il-Knisja. Dak profeta dak it-tifel. Profeta mhux bil-forsi l-qassis, jista' jkun profeta ibnek. Tista' tkun marda li tresqek lejn Alla. Indal-ħar kelli bżonn nidħol l-isptar li kont nieqes minn għamil ġimgħa s-siżiju. Kollox jispiċċa fuq dik is-sodda. Intu Alla tibqa' biss. U l-quddies li qaddis jgħod dak li jibqa' quddiem Alla kemm ħabbejt, kemm pruvajt tgħin lil ħadd ieħor. Dik il-profezija ma rridux ma ħallux tard wisq. Kulħadd minna, kull wieħed minnu profeta. Fuq ix-xogħol nista' nkun profeta billi x-xogħol nagħmlu sewwa. Bimħabba jekk qed inservi l ħadd mhix qiegħed hemm biex naqla l-flus biss. Dik il-persuna ilha kwarta fil-kju għandha familja ħallit kollox biex jittinqeda u inti forsi toħodha blerra. Nifhimha li kultant anki aħna jkollna l-problemi. Imma inti tista' tkun profeta billi dik il-persuna tipprova tgħinha aħjar milli tistgħu toħroġ minn hemm bitbissima. Mhux toħroġ minn hemm tgħid kif ittrattawni m'għandhomx u nagħmlu l-ġranet ta' xulxejn u ngħixu aktar brabja ġafina għax neħħejna lil Alla. Għax tfajna l-fiduċja tagħna mhux fil-karità. L-karità hija l-imħabba dik tfisser ta' karità. Kif inħobb il-marti, kif inħobb il-lulidi. Ma islef widintek lil bintek lil lulidek. It-tfar fejn jgħaddi il-ġiġ jibqa' mtappa ma ġara xejn. Dik it-tifla tiegħek darba tgħidlek ma u ma smajtix għax kont mifxula jew kien fuq it-telefon mal-bib kultant nitkellmu fuq iċ-ċuċati. Ifmuni ta' mhux biex iweġġakom din tiġri lili wkoll ta' nista' nkun saċerdot jiġi jitlobni xi ħaġa u nkun aljenat u nibqa' għaddej. Jiġifieri rridu noqogħdu attenti. Il-profezija din ta' Alla l-kulħadd tażel li nażilna b'mod partikolari, tinsewx ukoll li l-Knisja tippriedka dak li Alla tagħta. Ikun hemm min jiżbal jew jippriedka il-Vanġelu tiegħu. Imma jien anke jekk nisraq, jien ma nistax ngħidilkom isirqu ta' biex ma nidherx ikraħjien, għax il-Vanġelu jgħidilna tisirqux. Jiena l-Vanġelu tiegħi mhux ta' Alla rrid nippriedka mhux tiegħi. Anke jekk jien minix ngħixu għalkemm għandi nipprova ngħixu biex inkun ta' eżempju, imma jien bniedem bħalkom. Immintom tridu tħarsu lejn il-kelma ta' Alla. Anke jekk jiena ppritkajt li tridu tħobbu l-xulxejn, minn ftit ieħor tarawni ngħajjed ma' xi ħadd. Nipprova ma nagħmlix il-ħaġa imma jien bniedem imma l-Vanġelu huwa il-kelma tal-Alla. U meta l-Knisja tiġi kritikata jien ninkett, però nifraħ ukoll. Għax la tiġi kritikata għax qed tgħid il-verità, qed tippridka l-kelma tagħha. Jekk tippridka l-kelma tad-dinja l-Knisja jċabxbula. Meta l-Knisja tippridka l-kelma tal-Alla tiġi kritikata. U jgħajruha li għadha lura, jgħidura li moħħna magħlu. Ħani għafawx il-Papa għalinna iddu mhux aktar minn 7 minuti tippridkaw. U aħna xi nibdew npaxxu ma nifux. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Numu bil-wieqfa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed mis-silis ta' kollox li ħalaq is-sema u l-ard dak kollu li jidher dak li ma jidhirx. Milej wieħed Ġesu Kristu. Ben waħdini tagħna. Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn. Imnissel u mhux magħmul. Siru bih sar kollox, niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u l-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Sant minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilat, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bil-wied skont il-kotba mqazza u tal-assema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u qiegħed biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Sant mlej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier. Flimkien ma' Missier Malibu u li tkellem fuqhom il-profeti fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarmu mdija waħda
ما في البيت نستنى القومة من البيت لهاي الزمن اللي جاي. كوتي يزيس alla missierna wara l-misteri tas-saltna tiegħu mhux lill-orrif u lill-intelligenti imma li ċkejknin nitolbu ngħidu bl-umiltà u Alla oħloq fija qalb ġdida. Biex il-Knisja ssir dejjem aktar il-ħmira moħbija li fiskiet u tbatija tagħti kuraġġ lil min humli u teħles mill-rabtiet mas-setanin tad-dinja nitolbu. Biex il-gvernijiet iħarsu drittijiet ta' minnu li ċken fis-soċjetà u jagħmlu l-ġustizzja ma' min ma għandux min jaqbes għalih nitolbu u Alla oħloq fina qalb ġdida. Biex il-foqra jisibu s-solidarjetà u l-għajnuna tagħna u biex minnu intaqqal bil-problemi jsib jagħmillu kuraġġ nitolbu u Alla. Biex aħna ngħixu l-ħajja tal-Ispirtu biex niġġdu dnub nkunu profeti u nifhmu il-veru sens tal-Knisja nitolbu. U Alla inti turi l-ċkejknin u l-lum l-misteri tas-saltna tiegħek. Għatina qalb umli ħalli fil-libertà u l-ferħ nimxu wara ibnek Ġesu bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missi li jista' kollox. Din l-offerta nikkonsagraw lill-ismek u nitolbuk li hija s-saffina u tagħtina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu lill-ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kum, nerfgħu lubna l-fuq, niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xira tas-sew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien nirroddulek ħajr. Fik aħna ngħixu u nitħarku, fik aħna ta' kuljum inħossu fuqna t-tieba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem inti tajtna r-ran tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjimt il-Ġesu mill-imwiet u bih nittamaw li nibqgħu ingawduk għal dejjem il-ġejt li ksibna bil-misteru tal-għid. Għalhekk irrodulek ħajr u flimkien mal-anġli inxandru l-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda ntennulek u ngħidu Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għola tas-smawiet. Qaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata xmrajħi bati ħaj il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam tal il-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum.
Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi, reġerat il-ħajr, tali disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li xeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Jekk mulej nxandu l-ferħu l-qawmin tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbuk tilqana quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna, b'mod partikolari li nitolbu għar-Roħ Salvu Farrugia. Nitolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieli tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Mixburin madwar l-artal, madwar dan Ġesu. Ejju nitolbu dik it-talba li għallimnu stessu ngħidu flimkien missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jkun ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u hemm ħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apposti tijek, nħallilkom is-slim, natikom is-slim tijek, la tħarix leħtijietna, zdaħarsa il-fidi tal-Knisja tijek, għatija slim u laqda li intrit fija, li teħx wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kum, natu l-paċi lil xulxin. Paċi. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu, niswew lilna se nitqarbu bihom għall-ħajja ta' dejjem Amen. Ħaruf Talla, it-tnejn nubiet tad-dinja ħenna għalina. Tnejn nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu l-ħaruf Talla, danu dak li jneħħi t-nubiet tad-dinja. Ħendjien dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur.
Nirringrazzjawk Ġesu ta' din l-Ewkaristija li qsamna fl-imkien. Nirringrazzjawk tal-li ħallejt il-Knisja bħala Knisja profetika, ħallejt is-saċerdoti lill isfijiet u lill-lajċi insara biex iwasslu l-kelma tiegħek. Għamel li dejjem narfuk Ġesu fil-profeti ta' madwarna, anke jekk dawn ma jkunu studjaw, anke jekk dawn ikunu wuliedna. Tina l-grazzja li narfu l-kelma tiegħek u li nħobbuk. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Salim tlejna blajnuna jek kbira, nitolbuk mulej biex dejjem tatina id-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nieqfu nfaħruk bi Kristu Siedna il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajba.